fl ta' jannar għarrija il-Ministeru tal-Edukazzjoni kien il tal illi kellu l-garanzija tal-Prim-Ministru Lorenz Gonzi il-li l-qasam il edukattiv ma kienx ser jintlaqat mid-deċizjoni tal-Gvern li naqqasin nefqat tiegħu miljon euro. Madana kollu fil-jem li għaddew sar maruf li fil-verita li spiza fuq l-edukazzjoni ser tkunet tonqos 7.6 miljon euro. Mitluba t-kommenta dwar dan minn One News il-Ministru Dolores Kristina issa għettajt li l-Gvern ma li l-qasem edukattif ma kienx ster jintmess. Jina għatt illi mumix ħajk jon su zgur il-professionisti il-servizzi li għandom li studenti biex jaslu fej kienu ħaj jaslu. Għal-kontrarju, l ministru Kristina għalet l-Wan News li jitnaqis fil-budget fl-edukazzjoni mux ser jaffetwa lill istudenti Baġit taħna għadu gbir biex għallura nistam naċċertaw ruħna li xej li ju importanti ħafna l-istudenti tagħna jieġi mħimim. One News ġibet l-attenzjon tal-Ministru Kristina għal-fat li l-unjin tal-għalima espirmit l inkwiet taħħa għat jis fil-baġit tal edukazzjoni u staqsenija jek iċ l-esta talbiet tal-bit unjin biex tintervjeni bilan il denetna naqis ikun riveduti. Rridu jkallmu l-Ministru tal-Finanzi dwar dan. Għal-Ministru tal-Edukazzjoni mhux importanti minn fejn ser jitnaqsu 7.6 miljon euro fil-qasam edukattiv. U millim departamenti mill-qasam tal-Ministeru tijak ser jitnaqsu? Għal-Ministru importanti, għax dikam ministru ministeru tal-Finanzi għahna nistaw nirranġaw li namlu un id niddeċidu għahna. Skont il-Ministru Kristina l-Gvern ser jirnexju li jimminimizza l effett ta' tnaqqis fil-budget tal-Edukazzjoni billi jissa jonfoq bil Ma fem xe tajdu għal-issa? Għax, għadna għedin namlu il-daktana. Il-ministru Krissajd għal, il-ministru Krissajd spiega mill imqasam ministru Krissajd għandu ministeru differenti minn tija. Għahna għadna għedin id-diskutu ma il-ministeru tal-finanzi un-naqsu l as possibli un-użaw għafna għaktar efficienza. Dikija s-sigrit.